pjanati li ser tibdow id-dieta dolodu, Matteo ser jidinna kifu minn fejn. Kif aħna l-ewwel Tajjeb ħafna. Intom tidru sew, ġifieri m'għandix għalfejn nistaqsikom. Il-festi kif kienu għalik? Tajjeb ħafna, le, tkun iktar ma tal-familja, tagħmel iktar affarijiet li ma tagħmilhomx is-soltu. Inti tibqa' normali jew xorta taqgħod? Le, fimni taqta l-avvenimenti, Christmas Day, New Year's Day. Normalment matul il-ġurnata nibqa' nikol l-istess, ġifieri di oħra hemm min jgħidlek għax minn il-festi. Mela ħin kollu barra tkun. Issa hemm min dak il-wieħed jew tnejn li dejjem barra. Ma jek tkun ix-xogħol tkun id-dar dejjem hemm għasliet. Jiena x-xahar ta' Diċembru naħseb kważi kuljum barra kilt. Kelli ħafna attivitajiet, jien tibda tgħid kemm kilt, ma niflaħx niekol. Fil-bidu ta' Diċembru kont magħna u bdejt ittilna l-passi ta' x'għandna nagħmlu u ma nagħmlux. Issa għadda x-xahar jiena konvint illi ngħidu 60% ta' dawk li rawna ma samgħux minnek. Le, dik hija normali, ġifieri. Jekk mhux iktar. Le, dan meta titkellem, jekk inti artolqod ftit minn nies diġà biżejjed, għax da ħadd mhux se jgħid isma' bleżat ħa nagħmel dak li ħajjed mill-A to Z. Ġifieri, l-ewwel ħaġa però Quintin hija di, il-passata dawmiet. Ġifieri, importanti li issa tgħid illum huwa 2 ta' Jannar, x'għamilt mill-ewwel ta' Jannar sal-ewwel ta' Diċembru. Tajjeb, issa m'għandix kontroll fuqu. X'nista' nagħmel illum? U l-ewwel pass, jiena ħadd pjaċir nara anke l-aħbarijiet dalgħodu, il-famuż Food Bank. Mela waħda mill-iskużi bħalissa tkun klara illi n-nies jgħidu x'għad baqa' l-ikel. Alright, hemm il-Food Bank. Tajjeb, tista' tagħmel ħafna iktar ġid minnu hemmhekk milli kieku inti tibqa' żżid mal-ikel li diġà kilt. Ġifieri dik number one. Illum irridu. Partikolarment dar rigali hampers u l-affarijiet kollha li naqalgħu għax trid tispiċċaħ il-hamper ħajbqgħu qudiemek ħadd jieklu. Fada xi ċokolatini d-darjen, ma nafx għalament. Hemm il-Food Bank klara, number one. Ġifieri inti tal ma fehma inti, il-karità dejjem ħajdulek isma' għamilha. Mela fl-ma sen xed nipprova ngħid, illi flok ma inti tkompli żżid ma li għandek, jekk qed tagħtihom karità ġej talik u ġej tal-ħadd ieħor. Mela skuża m'għandekx. Number 2, ħadd gost ħafna nitkellem miegħek Quintin dalgħodu, inti diġà qed jiena dieħel għal dik il-maratona. U għalfejn qed ngħidlek. Għax meta inti għandek goal, inti bla ma trid ħadd irsisti għalih. Da hemm min wasal it-2 ta' Jannar u jipprova jkun bħal xi kull għax il-poplu bħalissa jibda jara x'ħajamel fuq id-dieta. Però jekk inti għalik personali dak ma jfisser xejn, ejja ngħidu li forsi timxi mat trend l-ewwel 4 ijiem. U bagħad ħaterġa' tispiċċa koppi. Ħaterġa' ssibek fejn kont, jibda joqrob spring u tgħid tara naqra. Basta fit-2 ta' Jannar għamilt riżoluzzjoni li nnaqqas naqra xaħam bqajt fejn kont. Mela ara x'se tagħmel. U rridu jkunu affarijiet li tieħu gost tagħmilhom. Mela, pereżempju, jekk jien nippreferi f'ambjent ta' grupp, nitrenja fejn jkun hemm coach, forsi anke tnejjax dak jimmotivani u jkun hemm il-mużika, forsi għal ħadd ieħor aħjar imur jom. Forsi għal ħadd ieħor aħjar imur Pilates, forsi għal ħadd ieħor aħjar imur mixja fit-tul. Sib xi ħaġa illi ħażomma għat-tul ta' żmien. Għax għal xej again timxi mal-aħħar trend, għax taf xrajt fuq l-internet dik il-ġdid dara, ħan nipprova nagħmilha. Imma jekk inti ma tieħux gost tagħmilha, sib xi ħaġa tieħu gost tagħmel, għax dak huwa l-qofol. Mela dik oħra, Quintin. Ma nafx għandek xi mistoqsijiet għax xi għatellerita. Qed noħob xejn nismajjena. Issa, xi ħaġa oħra importanti hija li tagħmel il-kuraġġ ta' madwarek. Mela, fl-ima sens. L-arek ta' madwarek iġorru fil-ħażin imma. U jekk hemm riżoluzzjoni waħda li nixtieq il dak li jkun li jipprova jagħmel din is-sena, mhux speċjalment il-5 min nies l-aktar viċin tiegħek. Taqta tal-familja ma tistax tibdel inti l-om ukoll missierek. Però tista' tibdel dawk in-nies l-aktar li tqatta ħin magħhom. Fl-ima sens. Ibsa kemm jibsa, il-fattu illi inti influenzat ħafna minn dawn l-iktar nies li huma viċin tiegħek. Mela, jekk intom pereżempju għal mod tal-kelma klikka ta' ħbieb illi meta toħorġu drinks unlimited, ikel unlimited, dax qed tgħidlek. Illi jekk jiena ħnibqa' ma' din il-klikka, ħanibqa' ninġar mal-kurrent. Mela waqt li jiena nixtieq nasal hemm, f'din il-klikka jiena ħanasal in-naħa l-oħra. Mela għamel dak il-pass illi tillimita kemm tiltaqa' ma' dawn in-nies. Stramba kemm stramba u tweġġa kemm tweġġa hija l-pura verità. Jiġifieri, jekk aħna anke ħankunu ma' nies illi jew tista' tkun inti l-leader, tajt tisma' ejja ħanibdew, ħaninkitbu kollha l-maratona pereżempju, Quintin, kollha kemm aħna. Inti l-lead dak il-grupp ta' ħbieb illi għandek lej dik id-direzzjoni. Għax hekk kollha jkollkom goal wieħed, ara kemm tistgħu timxu l-qudiem. Issa jista' jkun inti maratona u ma x'ħajiżżewġu li ħora x'ħajiżżewweġ kuġinuh. Ixini, imma l-goal huwa li tnaqsu mix-xaħam. Mela sib nies illi għandhom goals simili tiegħek. Naturalment, għaw postijiet organizzati imbagħad illi
kull min imur hemmhekk qed imur għal dan il-għan. Ġifieri meta inti tingħaqad fi grupp, pereżempju, dejjem ħassib min illi bħalek jixtieq inaqqas mix-xaħam. Qed isib il-motivazzjoni. Il-motivazzjoni hemm min illi anka ħajitkellma miegħek qabel u wara. Ejt pereżempju jiena għaddejja minn hekk, jiena għaddejja minn hekk, però l-common factor ikun illi hemm bżonn l-exercise u hemm bżonn exercise daqsxejn intensiv normalment. Għax din mistoqsija oħra li nirċievu da żmien, Quintin. Imma x'naqbad nagħmel? Mela number one għamel li tieħu gost. Però imbagħad hemm ċertu affarijiet di cherry on the cake illi huma differenti minn sistema għall-oħra. Pereżempju, jekk jien għandi nofsija, flok ma nagħmel nofsija mixi, ikun ħafna ħjar jekk nagħmel nofsija illi fih inħaddem ġismi kollu. Mela nuża pereżempju weights, nagħmel ċertu exercises b'ġismi stess. Illi avolja forsi qiegħed fuq l-istess maduma, qed nagħmel ħafna iktar impatt u riżultat milli kieku sempliċement immur mixja ta' nofsija. Tajjeb, però again, jekk inti aħjar għalik tmur timxi, mhux nofsija però, għax ħankun ċara hawnhekk. In-nofsija tajba ħafna l-moħħ, tajba ħafna l-funzjonijiet tal-ġisem, mhijiex tajba biżżejjed biex titlef ix-xaħam. Diment li ma nkunux vera kbar ħafna, il-mixi kważi mhux se jħalli l-ebda differenza fl-ammont ta' xaħam illi għandna. Dejjem aħjar milli toqgħod bil-qiegħda, però in the long term imbagħad mhux se jkun hemm daqshekk biss. Issa parti l-eżerċizzju tajjeb ukoll wieħed li jkoll healthy biex niftehmu. Li mill-aħjar jinnaf eżempju jsemmu protein diets, imbagħad hawn min jgħidlek imma jien ma noqgħodx mingħajr ma nieħu biċċa ħobs eżempju kuljum. X'inhi dieta l-aħjar dieta bilanċjata biex niftehmu? Ara, hemm sistema komuni għal kollox Klara. Illi l-qofol tagħha hija illi jekk jiena ħanikol inqas milli ħanaħraq, hemmhekk jiena ħanitlef ix-xaħam. Issa, imbagħad hemm min ħada għall-estrem di, jgħid mela ħajdlek x'nagħmel. Jien għandi bżonn 2000 kalorija u xekk. Jekk nikol dik il-burger, dijaw miktub li fiha 1800. Mela bomba, mela nqas mill-2000. Mela ħanikol dik il-burger biss f'ġurnata. Hemm min mara dak l-estrem. U fanni li jenaf, tonqos. Però dik hija ħajja. Dik hija sostenibbli. Timmaġinak tgħix ħajtek kollha tikol dik il-burger biss. Mela di oħra. Kwalunkwe sistema li ħatamel, saqsilek innifsek. Jien nimmaġinani b'dis-sistema ħajti kollha. Għax jekk le, nista' ngħidlek jiena dik ir-riżoluzzjoni ħaddhom biss ġimgħa. U terġa' tajtara. Ġejt ma semmejtix. Bl-istess mod, jekk jien ħanuħu passi biex innaqqas l-ammont ta' ikel li keltu ħafna drabi, nkunu ċari, li kelli tittiekol ma jkunx l-aktar ikel illi għax l-aktar ikel b'toma jew l-aktar ikel li jinżela u l-aktar li għamal ħsara f'kuntest. Aħna nħobbu niklu ħafna tagħlek. Ma tantx jidher fil-comment. Iġifieri fir-realtà, inutli ngħid isma' ħanibda dieta fejn forsi ħanikoll aktar ħaxix inżidla ma jiġu dawk il-momenti fejn Bla naf dubju. xi biċċa laħam tajba jew xi rek ribs kollha. Ara, u b'mod ġenerali, Quintin. li fil-verità daw kollha għandhom ħafna kaloriji. Ekku, b'mod ġenerali jiġifieri, sa jiena m'iniex vegetarian, però ħanispjegalkom del kunċett ukoll. Illi il-laħam għandu wkoll post fid-dieta tagħna. Issa minnu vegetarian forsi ma jaqbilx miegħi f'dan il-att u għandhom kull dritt. Għax iva hemm ħafna ġid li jista' jittieħed mill-ħaxix flok ma jittieħed mill-laħam. Però aħna x'inhu l-importanti? Bħal dejjem hija il-moderazzjoni. Mela jiena jekk il-ħin kollu nikol laħam, hemm ċertu riski. Bħalma mhux tajjeb illi nikol pereżempju dejjem l-istess tip ta' ħaxix. Ġifieri min jgħidlek jiena veġitarjan ħan nikol brokkoli biss. Pereżempju affarijiet li ġieli smajthom f'ħajti. Le, għavol inti veġitarjan hemm xelta kbira ta' ħaxix. Ma tirdux miegħek dak il-persuna. Jiena wok jew ma nkampawx laqqas, imma anyway. Issa kemm importanti wkoll Quinn illi ikun hemm il-bilanċ xi jfisser? Mela sabu illi jekk inti minn kull 10 darbiet illi tiekol jew tixrob 8 minnhom tkun qed tiekol sew, ġifieri tiekol affarijiet illi qed jgħinuk biex titlef ix-xaħam, inti ħadd affordja illi 2 out of 10 l-oħra tiżgarra xi ftit. Ġifieri teknikament darba fil-ġimgħa jista' jkollok Ejja ngħidu mhux ġurnata, għax normalment daw ir-regoli jbeżżawni għal din raġuni Quintin. Illi jkun hemm min qisu l-ewwel tas-sena li darba fil-ġimgħa. Illum il-ħadd. Mela mill-ħadd filgħodu. Sal-ħadd fil-għaxija għax illum il-ħadd kollox jgħaddi. Issa jekk kollox jgħaddi. Jekk aħna l-mod tal-kelma portion ta' ikel healthy daqshekk għal-mod tal-kelma jtik 100 kalorija, portion ta' ikel junk avolja huwa l-istess daqs qabli tik mal-500-600. Jiġifieri jekk inti mbagħad il-ħadd tala għajnejk tajta xi li ġimgħa, l-ewwel nett dak ikun sinjal illi matul il-ġimgħa inti qed tiċċaħħad iżejjed ma hemm xi ħaġa ħażina. Ġifieri jista' jkun li qed tikol ftit wisq. Alla ġismek imbagħad meta jara l-abbundanza tiffanga. Allura importanti tara u titkellem x'ħad tibdel matul il-ġimgħa. Però number 2 kemm hu tajjeb illi jkollok ikla jew 2 matul il-ġimgħa. Forsi tirreservhom għal ħadd li tajt tal-mod tal-kelma l ħadd wara nofsinhar ħanieħu ta' tsambit mal-ikel jien.
Fil-għaxija, l-mod tal-kelma ħanħu biċċa deżerta. Ma ġara xejn. Għax aħna wara kollox iridu ngħixu. U jekk inti ħataqbad sistema li mhux kapaċi żomm tul ta' żmien, dik is-sistema isek tfajġebla fuq saqajk għax imbagħad ħatmur l-estrem li ieħor tolli kollox u ma tagħmel xejn. Kif jiġri minn wkoll l-importanti tuħu breakfast tajjeb. Jien eżempju fil-ħodu ma rridx inħares l-ekel. Tieni il-kafe u daqshekk inkun kuntenta, ma huwa importanti li tibda l-ġurnata bi breakfast mimli. Mela, it-tfal li għadhom l-iskola iva għax sabu li tgħinhom ħafna l-behavior għalina le. Anzi qed isibu klara u di forsi tkun news għal ħafna nies illi hemm sistema dik li jgħidula intermittent fasting. Illi inti apposta tagħmel 16-il siegħa minn ġurnata jew bejn 12 u 16 ħanpoġġu hekk għax 16 forsi tkun daqsxejn tqila l-bidu. Bejn 12 u 16-il siegħa fejn fiha ma tikolx ikel, però pereżempju inti tmur għall-ilma, kafe bla zokkor, te bla zokkor u bla ħalib, x'qed nipprova ngħid? Li tagħmel bejn 12 u 16-il siegħa ma tieħux kaloriji. Però importanti li imbagħad fil-kumplament tal-ġurnata tikkumpensa għall-bqija tal-ġurnata. Mela jekk Klara għandha bżonn 2000 kalorija kuljum, f'dawk 12 u 16 siegħa ma tieħu xejn minnhom, però fit-8 sigħat li baqa' tara li tiffitti dawk il-2000 kalorija. Li tagħmel 16 siegħa ma tikol xejn kif jista' jkun. Di hawn reliġjonijiet li jagħmlu anke 30 jum 40 jum pereżempju. Jiġifieri kultant meta jkollna regola nżommuha, issa regola tista' tikkrea inti. U di mhux bil-fors kwint tappella għal kulħadd ta'. Però hija sistema illi taħdem ħafna u turina kemm fil-verità mhux il-breakfast huwa l-importanti, però l-aktar ħaġa importanti huwa kemm tiekol u x'tiekol f'ġurnata. Inti saqsejtni vera mistoqsija tajba Klara min jgħidlek għamel hekk, għamel hekk, għamel hekk. Da kollha jduru ma' prinċipju wieħed bażiku, dak li semmejna. Il jekk tikol inqas milli taħraq bi ftit, mhux eżempju inti għandek bżonn 2000 kalorija u tikol 100. Imma nisma'w b'accidents ta' nies illi tant ma kienu qed jiklu xejn li sturdew baqda l-inġu ħajta l ħares qatt. Però jekk tikol inti ftit inqas kuljum minn kemm inti taħraq, awtomatikament ħadd naqqas. Issa again, dejjem neħdu parir ta' tabib, ta' nutritionist u ta' dietitian. Għax il-bżonnijiet ta' Quintin mhux bil-forsu ma' l-bżonnijiet tiegħi, speċjalment jekk ikollna kundizzjonijiet mediċi differenti. Jiġifieri jista' jkun li Quintin jgħidlu inti għamel hekk u hekk, Mattejus għamel hekk u hekk. Għax skont il-profil anke mediku tiegħek. Però b'mod ġenerali. Bit-tip ta' dem li jkollok. Dik hija teorija li mbagħad kienet pruvata li mhijiex fatwali fil-fatt Klara, jiġifieri it-tip ta' dem ma jaffettwax inti x'tip ta' ikel tiekol. Għalhekk pereżempju tmur sfistar u jagħmlu lek ċertu testijiet, tajjeb biex jaraw x'jaqbel miegħek u x'ma jaqbilx. Dik hija storja oħra, però mhux ibbażat fuq it-tip ta' dem. Ekku xew jew le, dik sabu li Ma ngħidlek x'nagħmlu fl-aħħar ta' Jannar nerġgħu niltaqgħu jiġifieri għandek 29 jum ieħor u naraw fiex ikunu wasalna tajjeb għalli naraw kemm minna żammejna mar-riżoluzzjoni ta' inqas ikel u aktar eżerċizzju. Ħalla naqbdi biss Quintin, il-kelma riżoluzzjoni l-aħħar biċċa hija azzjoni. Jiena ħażid laqgħa qudiemha tajjeb television u hekk u ma tagħmel xejn ma tieħux azzjoni. Min tiħat ibdel xejn. Ekku, punt interessanti u tajb ħafna. Grazzi ħafna. Mattejus l-odwa tajba. L-odwa tajba, mux ta' dawk li qed jarawna nittama li niggiznikom ftit u għajja ċaqal u minnem. Waqfa, malajr ser nagħtu ħarsa lejn dak kollu seħ fl-aħħar sija ta' aġġornament ieħor ta' l-aħbarijiet jagħmel dan Melvik. Il-komunikament ieħor tal-aħbarijiet u sfortunatament nibdew